Din l-esibizzjoni tiġbor numru ta' xogħlijiet li għamilt matul dawn l-aħħar xhur u l-kelma residju hija riflessjoni tal-fatt illi aħna f'ħajjitna xejn mhu permanenti. Allura għandek dal-aspett transitorju illi qiegħed jimplika illi kull ma nagħmlu aħna minn banda għandek kollox illi jisfaxxa fix-xejn. Però sa ċertu punt inħallu l-marka tagħna fuq dak kollu illi ikollna x'naqsmu miegħu. L-attenzjoni tagħna llum se nitfawwa fuq l-esibizzjoni artistika Residju li waħdet ix-xjenza mat-tpinġija f'sensiela ta' viżwali ta' figuri astratti. Anke jekk neħlu fl-internet ngħidu li nħallu trail. Jekk qegħdin nixtru llum bil-kard qegħdin inħallu trail ukoll, trail ta' informazzjoni. U għalhekk il-figuri illi jidhru f'din l-esibizzjoni huma qishom immaterjali. Huma immaterjali għaliex huma magħmulin ħafna minnhom minn partiċelli u qisu il-fokus tax-xogħlijiet u iktar bejn l-ispazju bejn dawn il-partiċelli milli fuq il-figura fiżika fiha infisha. Kull ħaġa tanġibbli li mmissu magħha, inklużi aħna nfusna, aħna magħmulin minn partiċelli illi ilhom jeżistu mill-bidu tal-univers. U allura għandek referenza għal dan l-aspett ukoll. Meta nħarsu lejn dawn ix-xogħlijiet, naraw dan l-aspett illi għandek il-preżenza ta' dak li jkun għandek individwu ħafna minnhom għandek persuni waħedhom, però persuni li huma parti mill-ambjent li qegħdin fih illi huma ħanejtek indaħlin f'dak l-ambjent u qegħdin iħallu il-marka tagħhom fuq ukoll u l-ambjent ukoll qed iħalli l-impressjoni tiegħu fuq in-nies li qegħdin jew il-persuni li qegħdin naraw f'dan ix-xogħol. Ħafna minnhom huma pjuttost androġini wkoll, m'hemmx xi sesswalità speċifika għalkemm wieħed jista' jgħid għandek raġel għandek mara, però xtaqt kemm jista' jkun li dawn il-figuri jkunu universali kemm jista' jkun. L-enfasi mhux fuq il-fattizzi tagħhom, anzi hemm fattizzi li huma pjuttost ambigwi ħanejtek, imma fuq il-preżenza tagħhom u allura qiegħda din tagħti messaġġ tal-preżenza tagħna lkoll matul il-ħajja tagħna. Dan ix-xogħol għandu rabta max-xogħol tal-passat tiegħi għaliex jien inħoss illi matul l-40 sena illi naħdem u nesibixxi, ix-xogħol kien hemm proċess fih, proċess ta' evoluzzjoni li għandu x'jaqsam anke mal-fatt illi il-persuna tikber fl-età. Allura fejn qabel forsi x-xogħol żagħżugħ kien jipproġetta l quddiem, illum tasal fi żmien fejn tibda speċi tħares lejn l-attwalità u tħares xi ftit lura ukoll. Imma għalkemm kien hemm dan il-proċess, għandek ukoll temi illi huma komuni, temi eżistenzjali dejjem kienu hemm fix-xogħol tiegħi u sakemm nibqa' naħdem dejjem ħajbqgħu hemmhekk.